Fid-dikjarazzjoni ta' Franco Debono li mhux ser jappoġġja lill-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi, hemm żewġ possibbiltajiet fil-vot ta' sfiducja tal-ħamis li Franco Debono jivvota favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni jew li jastjeni. Biż-żewġ xenarji il-Gvern ser ikun mingħajr maġġoranza fil-Parlament. Waqt il-programm Inkontri fuq One, id-deputat Nazzjonalista Robert Arrigo għalli anke jekk Franco Debono jastjeni, il-Gvern ikun qed jimxi bi slow puncture. Fisser li jisek għandek kar, ħajkollok kar with a slow puncture. Ġifieri m'għandekx maġġoranza, m'għandekx telf, imma it's a slow puncture. Jista' jimxi. Imma with a slow puncture. Għal din is-sitwazzjoni ftit hemm soluzzjonijiet. Robert Arrigo jgħid li l-Prim Ministru ma jistax jaċċetta l-kritika ta' Franco Debono. U naħseb li l-punt huwa li l-Prim Ministru ma jistax jaċċetta il-punti li Franco qal. Mhux Franco ma jistax jaċċetta dak li qal il-Prim Ministru. Anke l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli għalli f'każ fejn Franco Debono jastjeni mill-vot ta' sfiduċja nhar il-ħamis, il-Gvern ser ikun bla maġġoranza. Jastjeni u allura tibqa' equal, tibqa' draw u l-Gvern hemmhekk ikun għadu f'pożizzjoni diffiċli. Il għaliex għalkemm il-mozzjoni ma tkunx għaddiet, però xorta ma jkollux il-maġġoranza. Frank Portelli għalli f'din is-sitwazzjoni il-Gvern jista' biss isalva għal ftit jiem, imma żgur ma jistax jibqa' għaddej mingħajr maġġoranza. Jiġu 34 u kif tista'. Imbagħad għandna dik il-liġi l-enabling law tal-budget. Da sooner or later seħbat ma' ħajja. Jissurvivja għal ftit żmien imma sooner rather than later. Jgħid li l-unika triq ser tkun dik ta' elezzjoni ġenerali bikrija. Jiena l-analisi tiegħi iktar ma nisma' iktar naħseb li l-elezzjoni sa tkun sooner rather than later. Għaliex ma tistax tibqa' sejrek u issa hekk qed ninterpreta din.